It-talba ta' wara t-qarbin. Wasalna lejn tmiem il-quddiesa. Is-saċerdot jgħid issa it-talba ta' wara t-qarbin. Din talba qasira indirizzata lill-Alla l-Missier bi Kristu Sidna. Ġeneralment fiha nsibu 3 elementi. It-talba tippreżentalna l-Ewkaristija bi kliem sabiħ ħafna. L-Ewkaristija hi il-ġisem u d-demm għażiż ta' Kristu, l-għaxqa tas-sema, l-ikel li jsalvana, is-sagrament li bih jgħixna fuq din l-art. Aħna nitolbu biex bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna ninħallu mill-irbit tal-ħażen, nibqgħu fidili lejh sal-aħħar, natuh is-servizz tagħna, nikbru fir-rabta tagħna miegħu. It-tama tagħna hi li mibdulin fi bnedmin ġodda ikollna sem fil-ħajja ta' dejjem. Jistħoqilna nidħlu fis-saltna tas-sema, nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba.